Fil-waqt li l-ekonomija Maltija tkompli tikber, l-emissjonijiet marbuta mal-attività ekonomika qed jonqsu b'mod proporzjonali. Dan ħareġ minn preżentazzjoni teknika lil ġurnalisti mill-Climate Action Authority ftit aktar minn sena wara twaqif tagħha. Lan huwa li tissaħħaħ il-kollaborazzjoni bejn il-Gvern u settur privat dwar il-politika klimatika u l-isfidi fil-ġejjeni. Matul il-preżentazzjoni il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità, l-Inġinier Abigail Kutajjar, qalet li s-settur tat-trasport jibqa' l-akbar sors ta' emissjonijiet f'Malta. Madankollu minkejja tkabbir ekonomiku sostnut, il-livelli ta' emissjonijiet baqgħu relattivament stabbli. Għal kull euro li qed jiġi ġenerat, hemm inqas emissjonijiet li qed jikkontribwixxu għalih u dak nkunu qegħdin naslu għalih anke meta nqabblu pajjiżna ma' membri stati oħra. Studji dwar l-emissjonijiet bejn l-1990 u l-2024 juru tnaqqis sinifikanti, partikolarment wara li Malta waqfet tuża l-heavy fuel oil fil-power stations. Sal-2030 Malta għandha mira li tnaqqas l-emissjonijiet madwar 42% meta mqabbla mal-livelli tal-1990. Dan se jsir fost oħrajn permezz ta' pjan ta' ħidma li jkopri 10 oqsma ewlenin tal-ekonomija. Ftit minn daw is-setturi jinkludi t-turiżmu, ġifri kif l-andament klimatiku ħajkun qed jaffettwa t-turiżmu fil-żmien li ġej, trasport huwa pilastru importanti ħafna u l-enerġija. Il-pjani huma allinjati mal-Viżjoni Malta 2050 li tpoġġi s-sostenibilità ambjentali u n-newtralità klimatika fil-qalba tal-iżvilupp ekonomiku u soċjali. Fl-istess waqt qed jitħeġġu inizjattivi biex jinbidel l-istil ta' ħajja lejn wieħed aktar sostenibbli. Fosthom l-iskema Irrinova Darek li bejn Jannar u Frar ta' din is-sena irreġistrat kważi 1300 applikazzjoni.